dan huwa ħażin, dan huwa dajt skandalus kif kellna ministru Owlini tal-Gvern, kif għandna gvern illi biex jaġevola il ftit biex jaġevola il ftit ta' madwaru, warrab l-iktar obbligazzjonijiet elementari, l-iktar obbligazzjonijiet rigidi, biex min effettivament jokkuba dawn il-karigi, ikunu saru fil-konfrontiju, I check scolla, l'assessment scolla, gli screening collo gli Amazon, per assicurarsi di dare non tutte le persone i doni che occupano. dina il-kariga. Għanna prova li għalda l-gvern il-gideb sar virtu u sar valur. U l għanna l-prova li l-oppozizjoni kellna raġun. Għallur għanna gvern irresponsabli, gvern li jikdeb, saħan sidra gideb fil-sqarrija li ħareċ permezz tad ta' DOI. Fi 17 ta' settembru, meta prova jgiddibna, u l-lum nsiru nafu li kienet jigdeb u u kellna raġuna ħna.